Fid-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista, Shadow Ministers Marta Sportelli u Ryan Kallus insistew li l-Petroleum Division f'Birzebbuġa huwa sit tajjeb għall-American University of Malta. Jiena qed il-Petroleum Division f'Birzebbuġa huwa a candidate site. Kallus baqa' jsostni dan l-għadda li professur tal-Università Robert Ghirlando qal li ma jistax jingħad kemm iddum biex tkun iddikontaminata żona minħabba l-użu li kellha għal diversi snin. Hawnhekk Ryan Kallus ammetta li l-proposti tagħhom mhux studjati. Ħadd m'għamel analiżi, aħna għamilna proposta. Meta rġajna staqsejna intervjenit Marta Sportelli li evidentement ma kienx taf se taqbad twieġeb. U intom xi studja għamiltu fuq Birzebbuġa lura? Aħna l-istudji li għamilna huwa illi Zone Or Point ma naqirduh qatt huwa l-Prim Ministru Joseph Muscat illi qiegħed jeqret Zone Or Point. Anka fin-nuqqas ta' proposti li jagħmlu sens, Marta Sportelli baqgħet tgħid li l-Gvern għandu jwaqqaf proġett ta' investiment kbir bħalmu dak tal-Università Amerikana. To scrap Zone Or Point. Scrap Zone Or Point. To go out and immediately scrap Zone Or Point. U allura jien minn hawnhekk nerġa' nappella li Prim Ministru scrap Zone Or Point. Imbagħad Ryan Kallus ħareġ bis-suġġeriment li ma nistaqsux lilu. Inti bħala ġurnalista għandek tmur fuq il-Gvern u bħalma tistaqsi lili li tajtek proposta għandek tmur għand il-Gvern. Viżibilment skomdi meta mitluba jibbażaw il-proposti tagħhom fuq fatti, Marta Sportelli u Ryan Kallus temmew il-konferenza tal-aħbarijiet. Iva, il-Petroleum Division f'Birzebbuġa hija a candidate site li hija tajba għal dan il-proġett. Kemm seddun biex tiżżarma għamiltu studji jew le? Thank you.